Aktar minn 36,000 student u studenta li attendu fi-skejjel tal-istat l-erba' filgħodu bdew sena skolastika ġdida u ma segwew lil kważi 25,000 student u studenta li jumejn qabel bdew fl-iskejjel tal-Knisja u dawk indipendenti. L-erba' kienet ġurnata sinifikanti mhux biss tfal li jkunu qed jistennew min se jkunu l-għalliema l-ġodda tagħhom iżda anke l-ġenituri nfushom. Aspettattiva wkoll min-naħa tal-għalliema li huma s-sinsla tas-sistema edukattiva bl-edukaturi jkunu ilhom ġimgħat jippreparaw għal ftuħ tas-sena skolastika. Fil-fatt f'Malta wieħed isib aktar minn 6,900 edukatur impjegati mal-Gvern u 3,460 li jaħdmu għal iskejjel indipendenti jew tal-Knisja. Fl-ewwel jum tal-iskola spikkaw fost oħrajn inizjattivi bħal dik li ħadet l-amministrazzjoni tal-iskola primarja Dun Franz Camilleri fil-Ħamrun biex it-tfal daħlu għal klassijiet il-ġodda tagħhom bit-bissima. Diversi skejjel ħarġu wkoll b'inizjattivi biex jilqgħu l-itfal tal-iskola f'din l-ewwel ġurnata tagħhom. Bħalma din taraw hawnhekk warajja ninsabu ġewwa l-Ħamrun fejn l-amministrazzjoni tal-iskola għażlet żewġ karattri popolari mat-tfal biex jilqgħu lill-istudenti tagħha. Fi-skejjel oħra kienu rrappurtati xi diffikultajiet. Barra l-Kulleġġ San George Preka tal-Ħamrun, ġenituri lmentaw ma' Net News għal fatt li l-karozzi għadhom jgħaddu minn qalb l-istudenti u jidħlu mill-istess daħla. Dan għalkemm l-iskola provdiet uffiċjal illi rat li dan isir bl-aktar mod sikur possibbli kif ukoll it-tfal ma joħorġux mill-gejt tal-iskola. Skejjel oħra baqgħu baħ, każ klassiku dik tal-Awra li suppost fetħet iżda għadha ġebel u saqaf. L-istess l-iskola primarja ġdida ta' Rabat Għawdex li ilha tiġi mweda 6 snin bħal dik tal-Awra tissemma wkoll kull sena fil-budget tal-Gvern iżda sentejn wara li suppost bdiet tilqa' l-istudenti ix-xogħol fuqha jinsab wieqaf. Ar minn hekk fl-iskola tal-bniet fl-istess lokalità fejn wieħed isib gandott fil-ground li jfisser li dan ma jistax jintuża mill-istudenti tal-middle school. Dan apparti l-ilmenti tal-MUT waqt konferenza tal-aħbarijiet lejliet l-ewwel ġurnata tal-iskola fejn is-sema fost oħrajn kif fil-matematika għandna madwar 15 klassi li sissa għadha mingħajr għalliem. Fil-matematika għandna bżonn żgur madwar 15 għalliem. Dan minkejja li din is-sena ddaħlu 200 għalliem, 105 kindergarten assistants u 118 LLCs ġodda f'xieda li pajjiżna mhux ilaħħaq mad-domanda għad hemm ukoll studenti bla trasport. Il-feedback li għandna rigward trasport hija li jidher li ħajkun hemm ċertu diffikultajiet anke dis-sena. Dan anke fid-dawl ta' tħassib tal-ġenituri dwar min se jkun responsabbli minn uliedhom matul it-traġett bejn id-dar u l-iskola.